Ġifieri sejjaħtli hawn jien f'darek ġejt imħabtek biex tgħidli tiġbidni trid lejk semmani tagħlimek fi triqti irrida qawwili ħanġorri s-salib. Fis-sewwa twemmin tajibnek l-imħabba li feda l-bnedmin mfaħrek bla qiegħda hekk kif fil-qudies f'kull sija ta' ħajti fix-xogħol fil-mistriq. Din l-anja talba imsieħba mal-frott tal-qalb li nidma tal-qalb li trid tħobb mulejsit il-ħajja intlena tal-qlub nitolbok biex tbiet kull ħsara kull